Is-surveys ippubblikati il-ħadd u li ġeneralment jagħtu indikazzjoni ta' dik li s-sitwazzjoni preżenti ta' kif se jivvota l-elettorat fl-elezzjoni ta' 26 ta' Marzu li ġej qed jagħtu stampa ftit jew differenti, madankollu jibqgħu jaqblu fuq il-fatt li l-astensjonijiet jafu jkunu l-aktar fattur determinanti tliet ġimgħat oħra. Is-survey tal-Malta Today jgħid li l-astensjonijiet l-aktar li qed jiffettwaw ħażin huwa lill-Partit Laburista. Fil-fatt dawk li f'elezzjonijiet passati votaw Labour u qed jgħidu li mhux se jvutaw qed jiżdiedu. Dan is-survey qed ipoġġi d-distak bejn iż-żewġ partiti għal madwar 27,000. Min-naħa l-oħra dak ta' Vincent Marmara wera li l-gap bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista naqas bi 3,000 vot minn dak ta' ġimgħa ilu u issa qed juri differenza ta' 38,000 vot. Persuni li tkellmu mal-mezzi tal-medja fl-aħħar jiem u li fl-elezzjonijiet moddija votaw Labour stqarrew li jinsabu diżillużi ferm u qed jinsistu li l-vot se jħalluh fil-kexxun jew inkella se jħassruh. Rapport partikolari fuq il-Malta Independent jitkellem dwar qatt ta' uffiċjali li mmilitaw għal 20 ta' snin fil-Partit Laburista u li llum huma determinati li din id-darba bħala sinjal ta' protesta ma jivvotawx. L-arroganza li qed juri l-Partit Laburista hija kbira għal wieħed minn dawk li tkellmu ma' din il-gazzetta. Nesewna, qed jinjorawna, qed jidolizzaw lil min għadu ġej u qatt m'għamel xejn għall-partit u qed iwarbu lil min ta' saħħtu u ħadem snin twal għalih. Il-vot tiegħi għal dan l-uffiċjal tal-Labour se nqattaw. U surveys tal-ħadd qed jikkonfermaw propju dan il-fenomenu ta' astensjonijiet.